Kif mistenni d-deċizjoni tal-qorti dwar iż-żewġ siġġijiet ġabet reazzjonijiet imħalta. Sodisfazzjon minnaħa tal-Partit Nazzjonalista u xi ftit diżappunt minnaħa tal-Partit Laburista u l-Gvern li fl-istess ħin ikkonfermaw id-determinazzjoni tagħhom li jibqgħu jibdlu lil Malta għall-aħjar. Fi kliem il-Prim Ministru d-diżappunt jirriżulta mill-fatt li l-kompożizzjoni tal-Parlament mhux se tirrifletti il-maġġoranza wara l-Gvern kif seħħ fi drabi oħra. Ovvjament diżappuntat u ma tix it-tort lin-nies li ma jifmux eżattament x'ġara x'anke ma nistax nifhem kif kellna gvern qabel bi 13,000 vot maġġoranza u kellu ħames siġġijiet aktar, u issa dan il-gvern bi kważi 37,000 vot maġġoranza it-triplu skont il-qorti għandu dritt biss għal 7 siġġijiet maġġoranza. Il-loġika u l-matematika ta' dan kollu li ma nifhimix tisfuġġili, ma fil-waqt li ma nifhimix jien nirrispetta deċiżjoni tal-qorti, nimplementawha għaliex aħna maħniex inkunu favuri l-qorti meta tagħha favurina u kontra l-qorti meta tagħha kontrina, dan huwa d-dover tiegħi ta' Prim Ministru jinkburi li mmexxi gvern li jirrispetta l-istituzzjonijiet. L-ewwel reazzjoni tal-gvern ingħatat ftit tal-ħin wara sentenza f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministri Owen Bonnici u Edward Zammit Lewis. Fost oħrajn spjegaw x'se jiġri min issa l-quddiem. Iva l-qorti kienet ċara fej ordinat lill-Kummissjoni Elettorali biex fi żmien xahar ittella fil-Parlament tiddikjara pa' eletti dawk iż-żewġ kandidati tal-Partit Nazzjonalista li l-iktar li ġabu foti minn dawk li ma telawx. U allura l-Gvern ħajrispetta din id-deċiżjoni. Fl-istess ħin il-Ministru Bonnici fisser kif is-sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali tikkonferma kemm kellu raġun jappella l-Partit Laburista għax fiha ttieħdu deċiżjonijiet li kienu differenti minn dawk ta' qabel u t-talbiet li għamlu d-deputati tal-Partit Nazzjonalista ma ntlaqgħux. Iżda li lil mit-teknikalitajiet hemm ħaġa waħda ċerta, il-maġġoranza ta' 36,000 li kiseb il-Partit Laburista ma titħassarx b'sentenza tal-qorti, dikjarazzjoni determinata li għamilha wkoll il-Ministru Edward Zammit Lewis. Millum minn wara din is-sentenza nibqgħu avvokati fuq il-familji, fuq il-child care, fuq is-saħħa, fuq l-edukazzjoni, fuq biex iktar inġibu kumpaniji f'pajjiżna biex inżidu t-turizmu għal benefiċċju ta' kulħadd. Aħna għandna 36,000 maġġoranza li tina iktar saħħa aktar minn qatt qabel biex nibqgħu nimplementaw il-wediet li għamilna mal-poplu. U fil-waqt li l-gvern jaħdem biex ikompli jimplementa l-wediet, Simon Busuttil sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet li fija ħabbar li se jiċċelebra s-sentenza tal-qorti b'Reli fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Dan huwa wkoll moment ta' ferħ illi aħna bħala partit nixtiequ naqsmuh mal-membri tal-partit. U għaldaqstant jina qiegħed insejjaħ Reli għall-attivisti tal-Partit Nazzjonalista għall-lejla fis-seba ta' filgħaxija hawn fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista sabiex naqsmu dan il-moment sabiħ flimkien. Iżda r-reli u s-sentenza ma jbidlux il-gvern u dwar dan tlabna l-kumment tal-Prim Ministru. Għal żmien li ġej ma jinbidel xejn għal naħa tal-gvern, il-gvern jibqa' għaddej b'saħħtu b'maġġoranza b'saħħitha. Ħankunu qegħdin naraw li jitwettaq il-mandat tagħna sa l-2018 fejn naraw inkomplu bil-bidla ta' gvern li mhuwiex parti mill-establishment imma gburi li mhuwiex parti mill-establishment. Naraw ukoll li għal żmien li ġej fil-waqt li m'għandha ebda impatt fuq il-gvern illum il-ġurnata naraw din il-deċiżjoni tal-qorti x'impatt jista' jkollha fuq gvernijiet futuri ikun min ikun fil-gvern. Għax jista' jkun li hemm preċedent li wieħed irid jara l-impatt tiegħu bħalissa qed naraw dan kollu kif jista' jimpatta fuq il-liġijiet elettorali u l-kompożizzjoni ta' gvern f'pajjiżna għas-snin li ġejjin.